Pjan kompetenti li joffri l-istabilta u li ħares lejn l-ambizzjonijiet futuri. Dan kien is-sentiment espress fost dawk li attendew għat-tnedija tal-Pjan Nazzjonali għas-settur tal-enerġija li tressa għal konsultazzjoni pubblika. Fost dawn kien hemm il-President tal-Kamra Negozji Żaru Medji Pola Bela illi tkellem fuq l-importanza tal-istabilta. U l-iktar importanti għalina l-istabilità tal-prezzijiet u anka kif jidher li ħajkun hemm stabilità anka fis-supply tal-enerġija madwar Malta. L-Ambaxxatriċi Maltija tibdil fil-klima l-Professur Simon Borġ għamlet referenza partikolari għal pilastru ieħor ta' dan il-pjan. Jina naħseb li huwa il-pjan illi ifassal viżjoni importanti ħafna biex aħna nuru l-commitment tagħna kif ħanamlu din il-bidla għal enerġija li hija skont dawn il-5 pilastri li fosthom hemm is-sostenibilità. Allura il-pjan li anki nibdlu il-mod kif aħna ninġeneraw l-enerġija, l-enfasi fuq ir-rinnovabbli. Il-perit David Ċwiereb aċċenna għal-livell li għandu d-dokument li tpoġġa l-konsultazzjoni pubblika għall-4 ġimgħat li ġejjin. Impressjonat fid-dettall tekniku dak li smajna, mhux biss biex iżidu reżiljenza, biex iżidu provvista bil-sorsi diversi, imma anke wkoll biex ikunu ċerti li kulħadd jingħaqad wara ambizzjoni waħda, mhux biss kif niġġeneraw enerġija b'mod sostenibbli, imma wkoll nikkusmawha b'mod sostenibbli.